Tnieda l-kalendarju tal-attivitajiet ta' Heritage Malta għal din is-sena li se jinkludi 153 avveniment. Dan tnieda mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici fejn se jiġu mfakra diversi anniversarji importanti fosthom il-50 anniversarju tal-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit qal il-viżjoni għas-sena ġdidija li n-nies jingħaqdu mal-Wirt Malti b'mod sinifikanti u innovattiv. Is-saħħa ta' kampanja ġdida li nedejna Peak into Heritage qed nistiednu il-pubbliku jiġi u jesperjenza il-patrimonju kulturali tagħna. Dwar dan il-kalendarju kummenta l-Ministru Owen Bonnici. Aħna rridu li dan il-sabiħ li għandna f'pajjiżna dan il-wirt storiku stupend ikun miftuħ kemm jista' jkun bibien miftuħin beraħ għal poplu Malti u għawċi kollu anke turisti li jridu jżuruna. U fil-fatt għandna ppreżentati iktar minn 150 avveniment li huma 50 avveniment iktar minn dawk tas-sena li għadha kif għaddiet.